Il-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista Il-Mument irtira allegazzjonijiet li għamel f'Ġunju li għadda dwar suppost rabtiet li qalet li kienu jeżistu bejn Silvio Xerri u ċ-Chairman tal-Bank Pilatus Ali Sadir. F'artiklu ppubblikat fl-20 ta' Ġunju li għadda taħt it-titlu Labour Leaks, Rodrik Galdes ma jridx lil Silvio Xerri fl-Awtorità tad-Djar, il-Midja Nazzjonalista ħarġet tal-lega bis-suppost manuvri li kienu qed isiru biex Kastilja taħtar lil Xerri bħala kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar. Skont il-Mument, Xerri kien se jingħata din il-kariga f'mument kruċjali dwar il-proġett massiġġ ta' 50 miljun euro biex jinbnew 500 posti oħra għal housing soċjali. Saħansitra ħarġet tal-lega li l-intriċċi f'Kastilja, Silvio Xerri u l-50 miljun f'dik li sejħet bħala id-drama tal-housing ikomplu jikkumplikaw ruhom b'rabtiet li kien hemm mas-sit u ċ-Chairman tal-Bank Pilatus Ali Sadir. Madankollu fil-ħarġa tal-ħadd, il-Ġurnal Nazzjonalista ammetta li dan l-artiklu ma kien xejn ħlief-fabbrikazzjoni tal-istess ġurnali. Ammettiet li qabel ma ġie ppubblikat dan l-istess artikolu, il-Mument naqas milli jitlob għal verżjoni tal-fatti hekk kif magħrufa minn Silvio Xerri u ta' dan qalet li kienet qed titlob skuża. Jirriżulta li ma teżisti l-ebda konnessjoni bejn Silvio Xerri u Ali Sadir u jew in-negozju tagħhom. F'dan l-isfond, l-editur u l-ġurnalisti skużaw ruhom u qegħdin jirtiraw l-imsemmi artikolu, qalet il-Midja tal-Partit Nazzjonalista li issa tinsab f'idejn Pier Portelli li wkoll jinsab f'ċentru ta' kontroversja dwar id-dokumenti ffabrikati li ppreżenta fil-qorti lill-Maġistrat Aron Buġejja fl-inkjesta Igra.